Min m'għandux kummenti, min jagħti x'jifhem illi jbaxxi rasu għar-rieda tal-partit min jgħid illi jaqbel ma' ritorn tagħha min sansitra jgħid illi l-apoloġija mitluba mill-Prim Ministru Robert Abela saret. Fatt jibqa' illi fl-ewwel reazzjoni id-deputati Laburisti mhux qed jaqblu fil-verżjoni tagħhom għal fatt illi wara aktar minn sena Rosjen Kutayjar reġgħet qed tifforma parti mill-grupp parlamentari tal-Labor. Il-ġimgħa wara nofsinhar Net News staqsa lill-Ministri u delegati Laburisti jaqblux mar-ritorn ta' Kutayjar wara illi din kellha tirriżenja mill-Labor kif ġew żvelati chats ma' Jorgen Fenek f'liema kontenut ammettiet illi kienet se titħanżer bħal ħaddieħor fost oħrajn. Taqbel Rosjen Kutayjar irritorna? Taqbel Rosjen Kutayjar irritornat mal-Partit Laburista? Id-deputat Rosjen Kutayjar kienet minn tal-ewwel li waslet fiċ-Ċentru Nazzjonali għal Konferenza Ġenerali Straordinarja li spiċċa sejjaħ Robert Abela minħabba l-pressjoni kbira li kien hemm il-klikka ta' Joseph Muscat. Kienet din l-istess pressjoni li waslet biex Abela kellu bil-fors jiftaħ il-bib lil Kutayjar. Bid-deputat Laburista fl-ebda ħin ma tirringrazzjah jew esprimit xi forma ta' rikonoxximent lih. Ħerqana ħalli nkompli naħdem, ħankomplu nirpu. Tal-apoloġija. Inħarsu l-qoddim. Tal-apoloġija. Intant, ir-reazzjoni tal-membri tal-kabinett ta' Abela kienet imħawda ħafna. Bil-Ministru Michael Falzon ma jkollux kummenti, bis-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajt tajt li jittaqbel u li saħansitra Kutayjar għamlet apoloġija u l-Ministru Clifton Grima jisħaq illi mhux kwistjoni ta' apoloġiji. Taqbel li Rosjen Kutayjar kellha tirritorna? Naħseb illi l-kwistjoni ta' Rosjen Kutayjar kien hemm stqarrija tal-Partit Laburista, jiena parti bil-Partit Laburista imma anke dak li hija kolleġjalità allura żgur biex forsi iva naqbel. L-apoloġija saret quddiemek? Jiena parti mill-grupp parlamentari kien deċiżjoni tal-grupp parlamentari u m'għandix iktar xi nżid magħha. L-apoloġija għamlitha? Għamlitha l-apoloġija? Grazzi ħafna. Taqbel li Rosjen Kutayjar treġġa' daħlet lura? Iva naqbel. Għamlet apoloġija? Iva għamlet. Mhux kwistjoni ta' ara jiena onestament naħseb illi il-Partit Laburista bl-organi skont l-istatut tiegħu ħa deċiżjoni u dik id-deċiżjoni ejja nirrispettawha. Grazzi. Bosta kienu dawk fl-ħar 24 sija li saħqu li tali deċiżjoni meħuda mill-Prim Ministru Robert Abela turi id-djufija ċara illi għandu quddiem il-pressjoni tal-klikka ta' Muscat. Babela dajjef u b'nuqqas ta' kredibilità fil-leadership tiegħu b'U-turn waħda wara l-oħra.